Minkejja li qal li jrid jibda diskussjoni dwar il-pensjonijiet f'pajjiżna, il-kap nazzjonalista Adrian Delija ma kienx jaf iwieġeb kemm żdiedu il-pensjonijiet tul dawn l-aħħar snin. U wisq anqas x'għamel Gvern Nazzjonalista dwar il-pensjonijiet fil-25 sena li dam jiggverna. Kemm żdiedu l-pensjonijiet fl-aħħar 5 snin hija statistika li tista' tinkiteb jew tinkiseb anzi pubblikament. Tgħid li hawn offend tkellimt fuqha naħseb għamilt ir-riċerka tiegħek. Mela, ir-riċerka tiegħi hija sempliċi ħafna. Iffaċċjat biktar mistoqsijiet dwar il-pensjonijiet, il-kap nazzjonalista baqa' jaħrab milli jwieġeb. B'One ifakru b'kemm żdiedu il-pensjonijiet f'dawn l-aħħar 3 snin. Żint qed jolew il-pensjonijiet Voldieri mill-2016 law, lamma rispondejtix int fl-2016 żdiedu bejn 8 euro, 2017 4 euro u dis-sena 2 euro. Lili m'għandekx għalfejn tikkonvinċi lili għax jien m'iniex pensjonant. Minkejja li Gvern Nazzjonalista kien ilu 25 sena fil-gvern qabel l-2013, Delija ma setax jgħid kemm żdiedu l-pensjonijiet f'dan il-perjodu. Anzi stqar li l-importanti mhux iż-żieda tul is-snin. Il-punt mhux żdiedux jew le. X'għamel Gvern Nazzjonalista fuq il-pensjonijiet fil-5 snin ta' qabel? Gvern Nazzjonalista kien ilu iktar minn 5 snin. Dak kollu li jagħmel taġit għal pensjonijiet jew għal pensjonanti kien tajjeb. L-aħħar żieda fil-pensjonijiet qabel dawk riċenti taħt gvern immexxi minn Joseph Muscat kienet saret taħt gvern Laburista fit-tmeninijiet biex imbagħad il-pensjonijiet għamlu aktar minn 25 sena staġnati taħt kull amministrazzjoni nazzjonalista. Mill-2016 lawn apparti żidiet li nataw b'mod gradwali u għal capping tal-eżenzjoni tat-taxxa u kif ukoll ingħataw 300 euro lill-anzjani ta' aktar minn 75 sena. Dan kollu minn barra iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Intant, mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni tiegħu li familja li ma tagħmilx 5 impjiegi m'għandix biex tieħu pizza, il-kap nazzjonalista waqaf iwieġeb u ħarab mill-mistoqsija. Ir-ristoranti x'qalu lek illum staqsejt l-aħħar darba mill-statement li familja b'5 ġobs tista' taffordja pizza. Is-sidin ta' ristoranti jagħmlu lek dal-statement qablu. Titkellem u mhux tisma' inħallik biex tisma'. Nisma' lilek.